Raġel weġġa gravi u tnejn oħra għadhom minfittxija mill-pulizija wara argument u sparatura li żviluppaw f'nofs ta' lejl fil-Gżira. Fil-fatt il-ġlieda faqqet għal ħabta tas-sija ta' filgħodu fi triq ix-Xatt fejn hemm numru ta' stabbilimenti tal-ikel. Il-pulizija marru mill-ewwel fil-post u minn investigazzjonijiet preliminari irriżulta li l-vittma kien involut f'argument ma' żewġ tirġiel oħra bil-ġlieda tkompli fuq barra tal-ħanut. Kien hawn meta allegatament wieħed miż-żewġ tirġiel spara arma tan-nar fid-direzzjoni tal-ieħor bl-aggressur u r-raġel ieħor li kien miegħu ħarbu mill-post. Tim mediku ġie msejjaħ sabiex jassisti lill-vittma u ambulanza ħadetu l-isptar Mater Dei għal kura medika. Aktar tard il-vittma ġiet ċertifikat li sofra ġrieħi gravi kawża ta' tir fin-naħa t'isfel ta' siequ. Filwaqt li l-pulizija għaddejja bit-tfittxija l-aggressuri, l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin sabiex tkun stabbilita l-identità tal-irġiel involuti u anke id-dinamika tal-każ. Mhux magħruf lanqas kif l-irġiel kellhom arma tan-nar fuqhom. Il-Maġistrat tal-Assa Viktor Għaxaq fetaħ inkjesta.